Id-Dipartiment tas-Sajt u l-Akwakultura nieda proġett pilota li se jieħu sena biex tinġabar informazzjoni dwar is-sajda tal-imrejkba. Dan bilan li jkompli jkun assigurat li s-settur tas-sajt f'pajjiżna jibqa' jkun wieħed sostenibbli. Għaldaqstant dan il-proġett se jkun qed iservi bħala kontinwazzjoni tal-konsultazzjoni mas-sajjieda dilettanti li jagħmlu din it-tip ta' sajda. Il-proċess beda madwar sena ilu b'ħidma li involviet fost l-oħrajn diversi entitajiet governattivi biex ikun aċċertat li l-Baħar Malti jitgawda mill-akbar numru ta' nies possibbli b'mod sostenibbli mingħajr konflitti fl-attivitajiet li jsiru. Dwar dan tkellem magħna maniġer fih dan id-Dipartiment tas-Sajt u l-Akwakultura Matthew Laspina li ħadem qatih fuq din il-konsultazzjoni. Dawn il-proposti ġew nippreżentati lill-entitajiet oħra, kemm tal-Gvern kif ukoll tal-Professional Diving School Association, fejn rajna fejn hemm ċertu attivitajiet għaddejjin fuq il-baħar biex aħna kemm jista' jkun innaqsu l-konflitti. Fil-fatt fost l-entitajiet ikkonċernati kien hemm Transport Malta, Heritage Malta u l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-Era li magħhom intlaħaq ftehim dwar kif din is-sajda tista' tiġi prattikata matul il-proġett pilota. Intant tieni daw ukoll logbook biex min jagħmel din is-sajda iniżżel id-dettalji ta' dak li jkun qabad u minn fejn b'hekk tinġabar l-informazzjoni neċessarja dwar din it-tip ta' sajda tradizzjonali. Fl-aħħar tax-xahar is-sajjieda jgħaddu l-informazzjoni biex tkun miġbura mid-Dipartiment ħalli tkun regolarizzata. Is-sajda tal-imrejkba tradizzjonali tinkludi struttura triangolari magħmula minn qasab u pajpijiet tal-plastik barblu bil-qluħ misbuħ b'kulur jgħajjad. Mal-kosta ta' pajjiżna hawn 16-il żona fejn din is-sajda tista' tiġi prattikata. 11 minnhom huma l-imrejkba tal-wiċċ u tal-qiegħ u l-5 żoni l-oħra għall-imrejkba tal-wiċċ biss. L-imrejkba tista' toħroġ sa massimu ta' 250 metru mill-art u ma tistax tiġi prattikata minn fuq opri tal-baħar. Intant il-President tal-Federazzjoni tal-Aqdiet tas-Sajjieda Dilettanti Malta, Frank Abela, innota magħna kif il-proċess beda mill-laqat li kellha l-istess federazzjoni mad-Dipartiment tas-Sajt u l-Akwakultura dwar l-isfidi li kienu qed iħabbtu wiċċhom magħhom is-sajjieda. Abela sqar li bħala federazzjoni laqgħu din l-aħbar li issa se tibda tħalli l-frott. Sissa ferħanin bħala federazzjoni x'almenu nistgħu nerġgħu nipprattikaw dad-delizzju tradizzjonali. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Sajd saħqet dwar l-importanza ta' sostenibilità f'dan il-qasam u kif din tista' tintlaħaq permezz ta' proġetti bħal dawn. Sabiex aħna jkun anke data u records ta' dawn il-qabdiet differenti. B'dan il-mod aħna nkunu nistgħu nagħmlu dawk li jsejħu stock assessment sabiex l-istokkijiet tal-ħut jibqgħu sostenibbli kemm għal ġenerazzjonijiet preżenti kif ukoll għal dawk futuri.